Iż-żejjed kollu żejjed jekk inti wieħed jew waħda minn ħafna Maltin illi tgħidaw l-affarijiet illi jista' xbajt u beħsibek tibda tara bidliet verament qawwijin fil-mod kif inti tidher, fil-mod kif tħossok, dan il-video huwa għalik. Dan il-video mhuwiex għal xi atleti jew għal xi bodybuilders u laqqas huwa għal min illi jaħseb illi m'għandux biżżejjed motivazzjoni biex jinbidel. Però dan il-video huwa għal min issa determinat, issa daqshekk u verament ħajibda jgawdi u jesperjenza dawn il-bidliet fosthom bħalma ħansemmu f'dan il-video. Qabel xejn jiena Matteus Grasso, coach u xjentist tal-exercise minn New Better Life, u ħafna mill-membri tagħna jibdew bi programm dak li aħna nsejħulu sfida ta' 6 ġimgħat illi nħobbu nagħmlu hawn Malta. Hawn Malta għal Maltin bħali u bħalek illi aħna rridu illi verament nibdew ngħixu mhux biss noħolmu il-bidliet li tant ilna nixtiequ. Fejn f'dan ambjent ta' grupp fejn aħna ħajkolna is-support ta' xulxin, mela parti ta' coaches kwalifikati Maltin fejn jidħol l-exercise, illi dawn mhux biss ħajjgħidulna x'ħan nagħmlu, kif nagħmluhom u jduru magħna biex hawn li qed nagħmluhom sew, iżda ħajkunu qegħdin hemm biex iwieġbu l-mistoqsijiet tagħna biex jimmotivawna ħalli aħna nkomplu għaddejjin fi triq tajba u anka grazzi għal fatt li ħajkun hemm is-support anka ta' nies oħrajn illi bħalna qegħdin fl-istess ilma. Mela għalhekk diġà semmejt li dan il-video dwar dan il-programm li qed insemmi mhuwiex tajjeb għall-atleti u għall-bodybuilders għax aħna importanti illi kemm jista' jkun inkunu f'ambjent ta' nies illi bħalna għandhom l-istess ambizzjonijiet, targets, goals u anka diffikultajiet preżenti. Għax meta aħna nifhmu lil xulxin, birds of a feather flock together jgħidu bl-Ingliż, ħanamlu aktar kuraġġ b'xulxin u ħanejnu lil xulxin biex nibqgħu mixin il qudiem. Mela din mhux kompetizzjoni, anzi din hija kwistjoni illi aħna meta ħanejnu lil xulxin il-kol kemm aħna ħanamlu il-progress. Apparti minn hekk kemm hu kruċjali illi anke ikollna l-għajnuna u min isegwina fejn jidħol l-ikel. Mela id-dietitian li nikkolaboraw magħha, apparti li hija nutritionist, hija dietitian għax tkun tifhem anke fil-kundizzjonijiet u fil-mediċini mediċi. U għal daqstant, meta aħna pereżempju apparti li ħanieħdu konsiderazzjoni l-età, il-peace u anke liema ikel dak li jkun fosthom inti tippreferi, din id-dietitian ħadkun qiegħda tkun konsiderazzjoni wkoll jekk hemmx kundizzjonijiet mediċi u mediċini li wieħed jista' jkun li jkollu. Għalhekk dan il-pjan tal-ikel ħajkun personalizzat kemm jista' jkun anka fuq dawn il-fatturi. Però kemm hu tajjeb ukoll illi jkollna min qed isegwina dwar il-progress. Mela tajjeb illi aħna nagħmlu l-eżerċizzju, tajjeb illi aħna jkollna pjan tal-ikel ma xiex nimxu, imma x'aħna nagħmlu minnu hemmhekk fejn ħajkollna kuntatt dirett kemm mal-coaches tal-exercise u anka mad-dietitian infusa. Fejn din ħatara x'aħna niklu, kemm qegħdin niklu, ħansaqsu għal mistoqsijiet u apparti minn hekk anke ħankunu qegħdin nitkejlu darba imqar kull ġimagħtej u nintiżnu wkoll biex naraw kif aħna sejrin. Ħalli apparti li jekk sejrin tajjeb kif jgħidu bl-Ingliż, don't change a winning horse, fejn naturalment nistgħu nagħmlu aħjar, ħa naraw x'jista' jsir aħjar biex inkomplu mixjin fi triq it-tajba mhux hekk. U għal daqstant, jekk taħseb illi sistema bħal din tgħinek, jekk inti wieħed minn ħafna Maltin illi enough is enough, iż-żejjed kollu żejjed, issa daqshekk ħanitolbok tidħol fuq www.anbl.mt/questions. Issa anke niktibilek hawn taħt. Fejn hemmhekk ħansiru nafuk. Ħalli naraw jekk dan it-tip ta' programm jotta għalik, għax m'hemm xejn fid-dinja illi jotta l kulħadd, imma jekk jotta għalik, ħanispjegawlek dwaru, ħansiru nafuk naqra aħjar u ħanejnuk anke biex inti tibda u tkompli għaddej fit-triq it-tajba illi tant tixtieq. Jekk le, ħannirreferuk jew għal xi programm ieħor, jew għand xi ħadd jew x'imkien ieħor illi jista' jkun li jgħinek f'dak il-każ. Jiġifieri m'għandek xejn titlef, ħatidħol fuq www.anbl.mt/questions jew tunkuntat jagħna fuq in-numru tagħna 99003909 fil-ħinijiet tal-uffiċċju ħalli aħna nibdew jekk il-bambin irid naraw liema triq ħanaqbdu u naraw iktar importanti minn hekk illi dik it-triq li qbadna nibqgħu għaddejjin fuqha. Għax anke kif jaħdem dan is-6-week challenge, waqt li ħanifukaw fuq l-ewwel 6 ġimgħat ħanaraw li aħna bdejna tassew fuq siq tajba. Dan il-programm ħajkun qiegħed jgħinek huwa ddiżinjat b'tali mod illi ħajamlilek verament faċli illi tibqa' għaddej anke għax-xhur illi ġejjin. Hemm ħafna vantaġġi f'dan li ħatamel u l-importanti hija li inti ħatieħu l-azzjoni. Għax mill-informazzjoni jekk mhux ħanaddu għall-azzjoni maħna ħanaslu mkien. Għal daqstant titlifx iktar żmien, idħol fuq www.anbl.mt/questions ħalli nibda nsir nafek u nara nista' x'ngħinek. Nawguralek ħafna saħħa u ħafna ġid.